L-iskema ta' regolarizzazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar se tkun estiża għal sen oħra. Dan fil-waqt li l-ħlasijiet se jinżammu kif kienu fl-ewwel sentejn. F'intervista ma' One News, iċ-chairperson eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg tkellem dwar din il-bidla. Bidla li se tfisser li mhux se jkun hemm żieda ta' 25% tal-ħlasijiet. Ħassejna l-bżonn għaliex anke mid-domanda li kien hawn ta' applikazzjoni li jiġu imposti li nagħmlu estensjoni ta' din l-iskema u ddeċidejna li attwalment inżommu ir-rata kif kienet oriġinali. L-ewwel sentejn tal-iskema se jalqu fit-19 ta' Awwissu. Is-Sur Buttigieg tkellem dwar ir-raġunijiet prinċipali għaliex kien hemm dil-bidla fil-ħlasijiet tat-tielet sena tal-iskema. Nies li jixtiequ japplikaw imma mhux qed isibu periti biżżejjed biex ikunu jistgħu jagħmlu dawn l-applikazzjonijiet ta' regularization, kif ukoll il-fattur ekonomiku li min allura ma jistax jew ma jistax jilħaq jagħmel dit tip ta' regularization jaf ikollu problema biex attwalment meta jiġi biex ibih jew jagħmel tranzazzjoni fuq il-proprjetà tiegħu jaf ikollu problemi mal-banek u ma' min ikun qed jixtri. Jirriżulta li l-iktar lokalità li fiha kien hemm applikazzjonijiet kienet San Pawl il-Baħar, segwita miż-Żebbuġ u minn Taslima. Applikazzjonijiet li ġġeneraw ma' 17 miljun euro li bihom l-Awtorità tal-Ippjanar setet toħloq skemi ġodda biex dawk il-flus jerġgħu jkunu investiti fil-komunità. Pratikament l-applikazzjonijiet kienu jirrelataw mainly residential uses, dak huwa il-main bulk tal-applikazzjonijiet. L-ammont ta' applikazzjonijiet li daħlu jaqbżu 8,800 applikazzjoni li ir-rata ta' approval taqbes is-97% ta' approval rate u li dawk l-applikazzjonijiet li ma jiġux aċċettati għaliex fl-opinjoni tal-awtorità dawn ikunu an injury to amenity. Jew inkella ma jkunux skont l-avviż legali kif ikun inħareġ li allura ma jkunux jistgħu japplikaw. Is-Sur Buttigieg qal li fil-każ ta' dawk l-applikazzjonijiet li ma setgħux jiġu aċċettati, l-Awtorità tal-Ippjanar tagħmel dak kollu possibbli biex dak li jkun jiġi konformi.